In-negozji se jibqgħu jkunu mwiżna bħalma ġew mwiżna fil-pakketti finanzjarji li kien ħabbar il-Gvern fosthom fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. L-għajnuna fil-ħlas tal-pagi dik magħrufa bħala l-Covid Wage Supplement ġiet estiża sal-aħħar ta' Marzu li ġej u l-Gvern ivvota 200 miljun euro għal din l-iskema. Fil-budget il-Gvern qal li se jkun qed janalizza kontinwament l-andament ekonomiku u jaddatta l-miżura skont il-ħtiġijiet fosthom skont l-andament tan-negozju li jkun qed igawdi minn din il-miżura. Sa issa b'din il-miżura ta' spalla għan-negozji u l-familji ġew salvati mal-100,000 impjieg u twiżnu mal-20,000 kumpanija. Permezz tal-akbar pakkett ta' fondi Ewropej miksub minn Malta ta' 2 biljun u 250 miljun euro, il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-investiment f'setturi tant importanti għal pajjiżna. In-negozji żgħar, inkluż dawk li jaħdmu għal rashom, se jgawdu minn twessieħ fl-estensjoni tal-VAT. Minn 20,000 euro threshold se titla' għal 30,000 euro. Il-Gvern se alloka wkoll 10 miljun euro fl-iskema tal-Malta Enterprise sabiex kumpaniji li jħadmu inqas minn 50 persuna jieħdlu għal proġetti ta' innovazzjoni. Il-budget se jħares ukoll li Malta tibqa' tattira startups fejn il-Gvern se jkun qed jgħin biex jagħti kapital lil negozji jitwildu u jistabbilixxu ruhom fl-industrija Maltija. Għas-settur tal-avjazzjoni hemm immirat li s-suċċess fil-qasam marittimu jiġi esperjenzat anki fil-qasam tal-avjazzjoni. B'tibdil fil-liġijiet se jiġu attirati aktar kumpaniji li joperaw f'dan il-qasam. Għall-Air Malta, il-Gvern se jressaq talba għand il-Kummissjoni Ewropea biex ikun jista' joffri għajnuna statali lill-linja nazzjonali tal-ajru li għadha waħda mill-pilastri importanti għall-ekonomija u li kellha sem qawwi biex inżammet il-konnettività waqt l-imxija. Għas-settur turistiku, konxu mill-isfidi kbar kawża tal-pandemija, il-Gvern xorta huwa lest li pajjiżna jikkompeti għal numri ferm iżgħar ta' vjaġġaturi globali. Huwa għalhekk li l-Gvern se jniedi strateġija għall-iżvilupp tat-turiżmu filwaqt li hemm mira biex l-operat tal-qasam ikun ħieles ukoll mill-karbonju fi żmien li ġej.